Sensiela sħiħa ta' proġetti li kienu mwegħda fl-aħħar elezzjoni ġenerali huma twettqux mhux qed jissemmew fil-programm elettorali li ppreżenta l-Partit Nazzjonalista. L-aktar li tispikki hija l-assenza totali ta' referenza għal proġett ta' Smart City, wegħda ċentrali fl-aħħar elezzjoni ġenerali li fil-programm elettorali tal-2008 kien ingħad li se joħloq 5,600 impjieg ġdid. Ostingat kien saħansitra wiegħed li l-proġett ta' Smart City se jimpjega sa 10,500 persuna. Fil-programm elettorali tal-2008 kien ukoll imwiegħed li se jinbena l-Villagg tal-Karnival, inkluż mużew permanenti. Fil-programm ta' ħidma tal-Partit Nazzjonalista għal 5 snin li ġejjin ma jissemma xejn dwar dan il-proġett li baqa' ma twettaqx fl-aħħar 5 snin. Ma jissemma xejn lanqas dwar il-proġett tal-Villagg artigjanali Qali, minkejja li fl-aħħar elezzjoni ġenerali kien ingħad li l-proġett seta' jsir għaliex kienu tlestew il-konvenji, pjanti, stimi u tenders relatati. Fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista għal din l-elezzjoni ma jissemma xejn lanqas dwar il-wegħda li kienet saret dwar il-proġett ta' wind farms fil-baħar. Tispikka wkoll in-nuqqas ta' referenza għal proġett tal-White Rocks minkejja li fil-bidu ta' din il-leġislatura Lorenz Gonzi saħansitra ppreżenta l-pjanti ta' kif kien ġej dan il-proġett li kellu joħloq 800 impjieg ġdid. L-istess jingħata l-proġett ieħor li responsabbli għalih kien ukoll is-Segretarju Parlamentari Qali, il-proġett tal-Marsa Sports Complex li wkoll baqa' ma jissemma xejn dwaru. Ma ssir lanqas l-ebda referenza għal Corporate Village tal-imrieħel minkejja li sa Lulju li għadda il-Ministru Tonio Fenek qal li għadu se jsir.